F'din il-katakezi eżistijaj sejrin inkomplu ma' l-katakezi ta' qabila fej qed nitkellmu dwar il-verità teħliskom. L-aħħar darba rajna kif ix-xitan huwa giddieb u qarrieq u jrid jattakka l-mira tiegħu hija li jattakka l-moħħ tagħna, il-fema tagħna, il-mod kif aħna naħsbu nirraġunaw, għax jaf li permezz tar-raġuni tal-fema tagħna aħna nistgħu naslu biex narfu il-Alla u l-verità ta' dak li hu jrid minna u jaf li jekk jaħkem il-moħħ tagħna jwassalna biex aħna ninfirdu minn ma Alla. Allura rajna kif il-moħħ huwa kamp ta' battalja bejn il-gideb li x-xitan li jiżra u l-verità li Ġesu l-Ispirtu Santu jridu wasluna liha. Imbagħad rajna kif l-arma ta' Satana hija il-gideb u rajna t-tattika tiegħu u kif jagħmel l-ewwel jipoġġi f'dubju l-kelma tal-Alla, imbagħad jiġħad il-kelma tal-Alla, imbagħad jibdel il-verità tal-kelma tal-Alla b'gidba minn tiegħu. U rajna kif anka il-bniedem jista' jkollabora b'dan billi jnaqqas mill-kelma tal-Alla, iżid mal-kelma tal-Alla u jibdel il-kelma tal-Alla. Dan waslu biex il-bniedem ma jibqax jara il-verità fid-dawl tal-kelma tal-Alla, imma jibda jara skont ma jaqbel lilu, skont kif iħossu u skont kif jaħsibha hu. Illum nixtieq naqsam magħkom Mrs. tiegħi xi gideb. Ċertament di mhix lista sħiħa, intom tistgħu żidu iktar magħha. Xi gideb illi uħud minna jidħol f'moħħhom għaliex kollox hemm mill-moħħ eżistijej. Kollox jibda mill-moħħ tagħna. Kollox aħna ngħixu skont dak li nemmnu. Allura llum se naqsam magħkom xi ħsibijiet illi jiħtlu f'moħħna. U dawn huma gideb. Gideb tax-xitan li jidħol f'moħħna b'modi differenti. U ħanaraw il-gidba li ma verità qiegħda tgiddeb. Għax aħna importanti li ninnu l-verità tal-kelma tal-Alla u mhux il-gideb ta' Satana. Dawn iridu nagħmlu għażla kontinwament. Katakezi oħra sejjer natikom 10 tappi kif aħna nistgħu noħorġu mill-gidba u ngħixu fil-verità. Illum imma ħanaqsam magħkom xi gideb u naraw aħna ftit jekk nemmnux dan il-gideb. Fil-każ nieħdu nota nagħmlu lista tiegħu ħalli nkunu konxu ta' dak li aħna għaddejjin minnu u qegħdin ngħixu fil-ħajja tagħna. Gidba, l-ewwel gidba. Alla nesik. Alla nesik, Alla merċaf bik, Alla nesik. Jetem għal kulħadd imma mhux għalik, Alla lilek ma jagħtix kasek. Gidba ta' Satana li jien din jista' jkun li qed temmina f'ħajtek. X'inhija l-verità li dil-gidba qed tipprova taħbi? Il-verità li Alla jidinna fil-ktieb tal-profeta Eżajija kapitlu 49 minn vers 14 sa vers 16. Kolkom ċans ħudu nota ta' dawn il-kelmiet ta' Alla. U xtejdinna hemmhekk? Eżajija 49 minn 14 sa 16. U Sion kienet tgħid ħallin il-mulej. Sion hija jiena u int. Ħallin il-mulej, sidin sini. Alla xi jwieġeb. Tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx għal binġufa? Imqar jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt. Ara, naqqaxtek fuq il-keffa ta' jdejja, ħitanek dejjem qudiemi. Forsi inti tiġik din il-gidba, Alla nesini fil-mart, fid-batija, fis-separazzjoni, f'mumenti ibsa. Jiena nistiednek li ma temmenx il-gidba, imma li temmen il-verità. Il-verità li għalinna Alla. Naqqax jien ma ninsik qatt. Naqqaxtek fuq il-pala ta' jdejja, fuq il-pala ta' Ġesu ta' fuxem il-pjagi tiegħu. Inti mnaqxa fl-imħabba tas-salib. Issa ħneżisti u din nixtieq ngħidha għal dawn l-affarijiet kollha li ħanejt. Aħna xi drabi il-problema tagħna li aħna nemmnu l-esperjenza u mhux il-verità tal-kelma. Irridu nagħmlu qabża lil fidi tagħna nolluha għal livell tal-kelma tal-Alla
u mhux għall-esperjenza. Jekk l-esperjenza turin li Alla donu nesini, jinx nemmen l-esperjenza jew il-kelma. Il-kelma talla. Hawnhekk fejn ħanamlu qabżit kbar ta' fidi, fejn ħan nimmaturaw fil-fidi, fejn se noħorġu mill-gideb ta' Satana u ngħixu fil-verità. Aħna ma ngħixux skont l-esperjenza, ma ngħixux skont il-viżjoni jgħid San Pawl, aħna ngħixu bil-fidi. Mela, Xitan jitalla nisik, Alla jgħidlek jien ma nisik qatt. It-tieni gidba. M'għandekx fejn tagħti rasek, ħadd ma jħobbok. Dak is-sens li tħossok waħdek u m'hemmx fejn iddur. Ja kidba għaliex. Għax il-verità hi li Ġesu fil-Vanġelu ta' Mattew, kapitlu 11, vers 28, jgħidilna ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. Mhix vera li m'għandekx fejn tagħti rasek, li ħadd ma jħobbok, Ġesu qallek ejja għandi, jiena inserħek. Mhux vera li m'għandekx fejn tagħti rasek, il-mulej qed jistiednek biex tmur għandu. Se temmen. It-tielet gidba illi aħna ġili konna fil-moħħ tagħna. Int mhux ta' min iħobbok, mhux ta' min jixtieqek, ma jistħoqlikx, int min titajjeb għal xejn. Kemm iġina dal-ħsibijiet fil-moħħ tagħna xi drabi li jiena ħadd ma jħobbni, ħadd ma jixtieqni, min tajjeb għal xejn, jiena ma jistħoqlix. Dan gidba, mhix vera. Alla xejt. Psalm 139, verses 13 u 14, jgħidilnek. Is-salmista jitlob din il-mod. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġufhom int insiġtni. Inrodlok ħajrax b'mod tal-għaġeb għamiltni u tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek u l-ruħi inti tafa tajjeb. Mela mhux vera illi inti mint tajjeb għal xejn, inti mint sabiħ, inti ma jistħoqlekx. Il-kelma talla tgħid b'mod tal-għaġeb il-mulejja minni. Meta Alla jħares lejk jgħid din hija opra ta' jdejja. Meta Alla jħares lejk din maħluqa fi ġbija tiegħi, mela x'jiġifieri inti toqgħod tgħid li jiena mhux ta' min iħobbni, jiena ma niswa xejn, jien ħażin, jiena kompletament korrott, jien ma jistħoqlix, jien min tajjeb għal xejn. Meta Alla ħalqek fi ġbija tiegħu u s-salmista jgħid tal-għaġeb għamiltni mulej, b'mod tal-għaġeb għamiltni. Se temmen il-gidba jew l-verità? Iktib tal-profeta Sofonija, kapitlu 3, vers 16 sa 17 jgħidilna, tibżax Sion. Poġġi jismek flok Sion, tibżax Pawl. Tħallix idejk jintelqu, il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrir li salva minħabba fik jitenna bena kbir. Fimħabtu jġeddek jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ. Tista' tifhem hawnhekk Alla x'qed jgħid. Minħabba fik Alla jitenna bena kbir. Mela mhux inti mhux ta' min ħobbok, inti ma jistħoqlokx, inti l-ferħ ta' Alla. Alla jifraħ minħabba fik, din mhux jien qed ngħidha, Sofonija kapitlu 3, vers 16 vers 17. Minħabba fik jitenna bena kbir, int lena ta' Alla. Fimħabtu jġeddek jinfex minħabba fik bajjat ta' ferħ. Tista' timmaġina Ġesu meta jarak x'jagħmel? Jibda jajjad bil-ferħ, jinfex bajjat ta' ferħ. Inti daqshekk il-ferħ ta' Alla. Kif tista' tgħid mela jien ma jistħoqlix, jien mhux ta' min ħobbni, meta Alla joxa, jitpaxxa, jaqbes u jola bik fil-preżenza tiegħek. Dan huwa Alla tagħna. Dan hu Ġesu. Daqshekk ħobbna, din hija l-verità. Mela għalfejn ngħixu fid-dwejjaq, dik hija l-gidba ta' Satana. Li ġielek temmen, li inti ikraħ, li ħadd ma jħobbok, li inti mhux ta' min jixtieqek meta Alla jixtieqek tant. Ejjew nemnu l-verità u mhux il-gidba maħbubin tiegħi. Ir-raba gidba li tidħol f'moħħna. Inti tinsab f'kontroll ta' kollox, int irid jirnexxielek biex tagħmel l-affarijiet bidejk, bil-ħila tiegħek iridu twettuqu il-pjanijiet tiegħek.
Imma l-kelma Alla xtejdilna maħbubin tiegħi. X'inhi l-verità? Ktib ta' Proverbi kapitlu 16 vers 3 jgħidilna ħalli fidejn il-mulej il-ħidmit tiegħek u jseħħu ħsibijietek. Ħalli fidejn il-mulej il-ħidma tiegħek u jseħħu ħsibijietek. Il-kidba tax-xitan tgħidlek li int f'kontroll ta' kollox u bil-qawwa tiegħek, bil-ħila tiegħek ħajseħħu l-affarijiet. Kelma Alla tgħidlek avda fil-mulej. Bil-ħila tiegħu iseħħu l-affarijiet. Int tagħmel li għandek tagħmel li ma int m'intix f'kontroll ta' kollox. Il-gidba li int f'kontroll ta' kollox, mhix vera. Il-verità hi ħalli fidejn il-mulej il-ħidma tiegħek u jseħħu ħsibijietek. Jekk tgħix fil-gidba ħatgħix f'ħafna ansjetà għax taħseb li tikkontrolla kollox. Meta tara li ma tistax tikkontrolla l-problemi tal-finanzi, tax-xogħol, taż-żwieġ, tal-familja, tal-imħabba, allura tibda tippenikja, tiġi ansjusa ta' qalbek titkisser. Meta tirrealizza li mhux fidejk imma fidejn il-mulej il-ħidma. Hekk iseħħu l-affarijiet meta nafdawh. Ejjew nemmnu l-verità li rridu nafdawh u ma ngħixux il-gidba li aħna f'kontroll. Il-ħames gidba li uħud minna eżistijaj ċerti persuni anka fi żminijietna din il-gidba jinqabdu fiha, jemnuha. Il-gidba tgħidlek. Hemm ħafna turuq għal Alla, l-importanti li tgħix ħajja tajba. Ħafna turuq, issa tkunx nisrani jew le, l-importanti li tgħix ħajja tajba. Dik hija kidba. X'inhi l-verità? Il-verità hija dan ħanidilkom li qal Ġesu. Il-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 14 vers 6 jgħidilna hekk. Jiena u triq il-verità u l-ħajja ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Mela hija gidba li hawn ħafna toroq għal Alla, għal Alla triq waħda biss hawn Ġesu Kristu. L-unika triq vera l Alla hija il-persuna ta' Ġesu. Ta' Ġesu. Reliġjonijiet oħrajn jistgħu jkollhom elementi ta' xi verità, però m'għandhomx il-verità sieħa li hija l-persuna ta' Kristu, iġbija vera tal-Missier. Mela noqogħdu attenti, mhux nemmnu l-gidba u hija reliġjonijiet mhux kollha l-istess, le mhumiex kollha l-istess, maħbubin tiegħi. Parti minn il-gidba tgħid l-importanti tgħix ħajja tajba. Eżistijaj Ġesu fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 7 vers 13 u 14 jidinna għaddu mill-bib id-dejja għax wiesa l-bib u spazzjusa triq li tieħu għat-telfin u ħafna huma li għaddu minna imma kemm huwa dejja l-bib u dejqa triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Ma nridux ruħna u ngħidu ngħix ħajja tajba ma x'jagħmel ħajja tajba. Eżistijaj. Dak li nħoss, dak li jfettilli, din hija gidba. Dak li għamel ħajja tajba huwa l-bib id-dejjaq li huwa l-Vanġelu. Li rrid inħalli ħafna affarijiet biex ngħix il-Vanġelu. Li ngħix tajjeb mhux għax inħoss li ngħix tajjeb, mhux għax naħseb li hu tajjeb, mhux għax jidhirli li hu tajjeb, mhux għax il-maġġoranza tgħid li huwa tajjeb, le. Imma x'il-Vanġelu jgħidli li huwa tajjeb. Għodu attenti li ma ngħixux din il-gidba. Ħafna toroq għal Alla l-importanti li ngħix tajjeb. Ngħixu l-verità li Ġesu u għall-uniku triq għal tal-Missier. Is-sitt gidba li ħut minna eżistijaj jibilaw, jemnu. Int għandek il-libertà li tagħżel u tista' ma tażilx. Jien għandi l-libertà li nagħżel immurx il-qudies jew le, inqerx jew le, nemmenx f'Ġesu Kristu jew le, u nista' anke ma nażilx għax jien liberu. Eżistijaj min qed jimxi bis-serjetà, min li tkun fil-verità, din hija gidba. Int ma tistax ma tażilx. Il-Ktieb ta' Ġosuè kapitlu 24 vers 15 jgħidilna hekk, Ġosuè jgħid hekk. U jekk ma jogħġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu. Mela mhux taslux, għażlu llum lil min tridu taqdu. Jekk hux l-allat li kun jaqdu mis-serjietkom li hemm mixmara jew l-allat tal-amurin li fartkom qegħdin tagħmlu. Imma jienu dari naqdu l-mulej. Ġosuè ipoġġi l-poplu quddiem għażla u deċiżjoni. Jekk ma tridux taqdu l-mulej vera, araw intom x'ħa taqdu l-allat falot il-pagani l-egoizmu tagħkom.
Imma aħna ħanażlu li naqdu l-Alla. Quddiem il-persuna ta' Ġesu ma tistax ma tażilx. Ma tistax tibqa' neutrali. Quddiem il-verità ma tistax ma toħux pożizzjoni. Dan huwa l-ingann li ħut minna jgħixu llum il-ġurnata. Li ma niddeċidux, li ma nażlux, li ma nix prinċipju, li ma nħdux pożizzjoni, ma nagħmlux l-għażliet tagħna għax naħsbu li din il-libertà li ma tagħmel l-ebda għażla ta' xejn jekk trid jew tażel li trid. Dik hija gidba. Il-verità li int trid tażel u l-verità sħiħa hija li int trid tażel it-tajjeb. Is-seba' gidba. Din ġieli tidħol fil-moħħ ta' wħud minna wkoll eżisti. Meta tgħid kont inkun aħjar li kieku kont nixbaħ lil u ma nafx min u tpoġġi xi isem ta' xi awtur, ta' xi kantant, ta' xi qattis, fejn naf jien, ta' xi ħadd li inti tammira, kont inkun aħjar li kieku jiena kont nixbaħ minn barra nider bħal dak, jew għandi d-doni ta' dak jew ta' dik, kemm kont inħossni aħjar. Kont taħseb il-gidba li tkun aħjar kieku tkun ħadd ieħor. Gidba li tista' tidħol anka fl-imħuħ tagħna fit-trobbija meta l-ġenituri jgħidulek ara ħuk, ara oħtok, tidħol il-gidba ra fina jekk inkun bħal oħti bħal hija jiena nkun aħjar. Xi drabi dan idum b'intenzjoni tajba, ma xi drabi daw ħallu effetti ħżiena eżisti. Alla ma jarakx aħjar għax inti xi ħadd ieħor. Din il-verità. Il-verità hi li Alla jarak u japprezzak għal dak li jint, għal dak li ju fil-fond ta' qalbek, dak li ħadd ma jara minn barra. Il-ktib ta' Samuel, meta jmur biex jażel il-profeta Samuel il-David, huwa l-ktib ta' Samuel, kapitlu 16 vers 7, jidinnek, il-mulej għal il-Samuel. Tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jien diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħal ma jara l-bniedem, dak biss li jidher fl-għajn, imma l-qalb. Alla ma jarax kif jara l-bniedem, imma iħares lejn il-qalb tiegħu. Kemm uħud minna sistej ngħixu din il-gidba, illi natu każ kif nidru minn barra. Jekk inti sabiħ, jekk għandek xfiger, jekk għandek six-pack, xinu ma sizes tiegħek. Kif ħares ħadd ieħor lejja. U jiena nħossni kuntent u kuntenta. Jiena nħossni tajjeb dwari jekk l-oħrajn iħossuhom tajjeb dwari meta jħarsu lejja. Imma Alla le. Il-verità li Alla jħares lejn il-qalb. Mela ma ngħixux il-gidba li ngħixu fuq barra kif ħadd ieħor jarana. Ejjew ngħixu l-verità illi twassalna biex ngħixu fuq ġewwa. Fuq din l-istess eżisti gidba li wħud minna tidħol fil-moħħ tagħhom jemnuha u tagħmilhom ħafna ħsara, għandna l-verità illi jgħidilna San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 3 minn verus 3 sa 4. Meta San Pietru jgħidek u titkellem mod partikolari għan-nisa hawnhekk. Ħadd tkun iżbuħija tagħkom mhux dik li tidher minn barra bħad-dafra tax-xar u t-tiżjin tad-deb u l-ilbies il-ellex, imma dik li moħbija f'qalbkom, imlibsa b'tiżjin li ma jitħassarx. Il-qalb ħelwa u twajba tagħkom, dan hu li Alla josħafna. Nixtieq nerġa' nara tiegħi u intom nisa mu speċjali u jekk hemm bżonn irġiel ukoll għandkom bżonn iktbuha il-kelma. Għaliex tant drabi eżistijej illum il-ġurnata sfortunatament il-mara hija sfruttata. Il-mara ridotta l-ġisem tagħha fil-pornografija, per eżempju, fl-ilbies. Maħniex kapaċi naraw il-qalb tal-persuna. Maħniex kapaċi naraw iżbuħija interjuri, allura ngħixu f'gidba aħna għaliex nifokaw fuq barra. U tant nisa jispiċċaw jgħixu din il-gidba wkoll. L-importanti kif jidru. Jien tqajt mit-tfajliet illi kissru il-karattru u l-personalità tagħhom biex jidru kif il-ġuventur iridu jarawhom. Hekk ma speċjal
f'dik l-età tat-teenage u żożija. Jitilfu sbuħija ta' ġewwa biex jidru minn barra kif il-ġuventur iridu jarawhom. Dik hija gidba. Aħna msejħin l-insara li ngħixu l-verità, issimgħu din il-verità, erġu simgħuha. Ħatkun iż-sbuħija tagħkom mhux dik li tidher minn barra bħad-dafra tax-xahar u t-tiżjien tad-deb u l-ilbies il-ellex, imma dik li hi moħbija f'qalbkom, imlibsa b'tiżjien li ma jitħassarx, il-qalb ħelwa u twajba tagħkom, dan hu li Alla jos ħafna. Eżis nisa, użżu din il-kelma, intom simbolu ta' sbuħija ta' ġewwa. Imma dik li moħbija f'qalbkom, araw li qalbkom tkun sabiħa, għejxu l-verità fil-qalb, mhux il-gidba ta' barra. X'jiswa li minn barra għandek figer perfetta u minn ġewwa tkun persuna kiesħa, dardira, żiża, indiċenti. Imlibsin b'tiżjien li ma jitħassarx, x'jiswa li ġismek iżżejnu il-mod kif tilbes b'affarijiet li kollha se jispiċċaw anke l-ġisem tiegħek stess. U mbagħad it-tiżjien, il-karattru, il-virtu, il-ħlowwa tal-qalb, it-tjubija ma tagħtix kasa. X'jiswa? Eżistijaj, kemm naf nies li jbatu għax jemnu dal-kideb. San Pietru jgħidilna hija din il-qalb moħbija, Alla jozza ħafna. Jekk aħna nsiru bħal Alla nibdew nozzu ħafna il-qalb ta' xulxin u mhux kif nidru. Inħeġġiġkom tgħixux il-gidba li tridu tintoġbu minn barra, għejxu il-verità li Alla jħares lejn il-qalb. Illum rajna dawn is-seba' gidbiet li hemm bżonn infiqu minnhom bil-qawwa tal-verità tal-kelma. Darb'oħra inkomplu naraw gideb ieħor li l-mulej irid jeħlisna minnu. L-ewwel gidba li rajna hija Alla nesik meta Alla jgħidlek jien ma ninsik qatt. It-tieni gidba m'għandikx fejn tagħti rasek meta fil-verità li jgħidlek hija għandi. It-tielet gidba li int mhux ta' min jixtieqek meta Alla jixtieqek u jaqbeż bil-ferħ quddiemek għax jifraħ bik. Ir-raba' gidba tgħidlek li int għandek kontroll u inti titmexxi l-ħajja tiegħek u bil-qawwa tiegħek irnexxi kollha meta Alla jgħidlek ħalli f'idejn il-mulej l-ħidma tiegħek u jseħħu ħsibijietek. Il-ħames gidba li tgħid ħafna huma t-toroq għal Alla, l-importanti nix ħajja tajba meta Ġesu qalilna jienu triq, jien il-verità u l-ħajja. Is-sitt gidba, jint għandek il-libertà li tażel u ma tażilx tagħmel li trid meta l-kelma tal-Alla tgħidilna għażlu lil min tridu taqdu. Is-seba' gidba li tgħid kont ikun aħjar li kieku jien minn barra kont nixbaħ lil ma nafx min. Meta l-verità tal-kelma tal-Alla tgħidilna li Alla japprezza u aħna għandna valur għal dak li hemm fil-qalb tagħna. Mhux dak li hemm minn barra. Jalla sistijaj aħna nersqu lejn Ġesu biex ifejjaqna minn dal-gideb tax-xitan li nemmnu li jkisser ħajjitna, ħalli ngħixu l-libertà biex il-verità teħlisna u ngħixu ħajja ħielsa, ħajja mfejqa bil-qawwa ta' Ġesu fl-Ispirtu Santu.